아, 안 돼, 베이퍼 하라. 네, 안 돼요. 무조건 아재인데 다시. 거울라. 야. Ah, lei, disgusting. Levera, tai batoma ta co, ta ta botte. Da coca, ovvia. Tipo. Ma noi non ci sotto levera, lei. Bilbira, scusami, This is not safe, fatli il birra con colle. Non so beulla, taci. Disgusting. لا وحده. Hello, Mao. Martina. كيف توصلك؟ Martina. Brown ال props قدامك. To be fair, konna fżati minn ħafna qabel dwarhom sewa, imma xin tarhom qudiemek imbagħad tħossok. It's very overwhelming. M'għandu ngħidux għax peress li aħna sbieħ ħafna u forsi kontu distracted. Hawnhekk hawn bella hot sauce quddiemna. U mhux hot sauce qed ngħidu ġifieri tabasco. Jew sriracha u taf kif se jtidla l-ħin jeħraq. Da, actually, naħseb, probably miċ ħaddi. Ebat t-vintek, ġifiri. Nisan fiċu naqqa t-vintek. Straight and plain. Nisman, da. Who died with this sauce? Da, nisu fliċ kon raj not jod. Min li blaħma l-flog l-isfar. Ciao. Da, l-arwiħet. Issa, da u edin in order ta' kem jahar u l-inqas għal-liktar. Dik ma tafxinu Moscoville Units, Google it. Basically, da 5,000 Scoville units kien xaġek, un-bat immorru għaxi 20 xaġetawzind, un-naqbżu għal 1.5 million Scoville units. Minestrem. Issa, għandu kon 5 seconds to Google it, għatkun tafxi ġifir. Għawek għanna chicken nuggets, importanti, għalix għan iprufa għawam kolla daw. Lesti? Le. Le, le minix. Naħseb lestaj, naħin n-reċita l-għu. Uwej, uwej. Għata il-bu fuqek. Naħseb. Bix għamel fuq platti għar pupu? Daqsek da. Ule. Għabbala mgolu. Għadajt. Ah, déjà. Yeah. Léo. Léo. Oh, mon lèvre, on a rien de moi. Il prend ta racine, ciao, déjà. Oh, mon lèvre, drama, mon lèvre. Il tombe sérieux. Il mouche une tombe, on a l'air. Il est à ta rimnihre, déjà. Ben, ça y est. Ben, ça y est. Léo, là, on va aller là, Da għajr. Mena da għal min interessaħt, barsik da uġobba, da jismu Secret... U vera ma jħraċ. Aardvark. U għaw da l-animal fuq, u tam niħru twil u vera cute. Bej dak u dak, jemna għabza għalu il-Google. Ek għal Google? Ek għal il-Google. Dan jismu Queen Majesty Red Habanero and Black Coffee. Wow. Hottos, u għab dalan neman għatan biza fuq, ma nafxu xwulf, jew ċita, jew puma, jew xid l-qahbeċu. Għarajt, jiderek. Fuqasni jena, mill-om u koll. Għax normalment tibda minn taħt, ju, taf kif? Han. Minn tan dejdu iver, u għod. Oh, Han, no, it's common sense. Ma għan speċa bla zuf ta' mniħri. No, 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 no. Vera jider tajjeb tu bi fera, bis-serjetà. Da kemm għadna? Xi 20,000. Le, da 15,000 dak 20 minn għalija. Għax tinsaqsik xi ħaġa suppost. Imma nemm dan meta nibdew nitfixklu suppost nibdew nsaqsu. Inti tesaġġerhom imma ħassejt li ħor jaħraq u da li.
Him nugget. Hek, kara, ha, hek. Mish ta' jek. Jek l-lejla, barra l-mobbina. Għax naħseb hek ta' bes il-sin, hek. Tajjeb. Ħafna tajjeb. Mish ta' jindżom, il-kafe għi. Le, da' ta' bet jisof kofi. Ah, vera tajjeb. Ommu, l-lem drama, Queen. Vera tajjeb. L-ħor it-tieb, ma da' tajb ukoll. Jgħal tajb. Ha? L-ħor kien jgħal tajb tal-juta. Ok, basta, by the way, di kienet pjanata ġewwa party, jena Jusef konna qed nixorbu, u Jusef qalli jisma' għandi idea għalik, u jien qatlu li triġ nagħmlu xeba hot sauce challenge. Nagħmlu hot sauce challenge. Konna nagħmlu mandra. Looking back. You're great. U le? Qed jiġani feeling. Issa, nifru, jista' jkun. Eh, raf taħtu, nsettu. On way then that way. Mela. Bien. Sorry. Taħan zilde, jo hħotsu. Da vera jfu, da ħafna jfu. Da. Bil-pineapple. Pineapple habanero. Imma, it smells spicy, għan kun onesta, sabiex najti għan. Imma, hemm xi tip ta' flavor, mhux ġest. Aha. Da nagħmluh, u rajtulhom. Ġaban il-bass, ej. Imma għaddu niksu għana għajk. Inti. Ma ġabnix. Mandux toma. Mandux toma. But I don't like the sweet and spicy. It's either sweet or spicy. Well, hype, ma. Tajjeb u le. Għaxan ti għamni kontradixxu lui, bax anyway. Għandi bżonn ninsaqsik xi affarijiet, biex jistgħu jafu kien dawn l-erba' nies li qed jaraw. Kien xi ħaġa li mhux ħafna nies jafu fuqek. Lilhem kollu xogħol. Le, kulha tjaf. Kulha tjaf. Jew hemm xi ħaġa li ħafna nies jaħsbu fuqek li mhijiex vera jew xi ħaġa. Jiena. Li n-najs. Ġifri għem min jaħseb li fitt il-lajt. U mux għet nibħem ħabba l-hot sos. Le, mux vera, ma... Naħseb... ċma għonċ ta' fuq. Ija, I do, ħafna. U jiena, ma nafx kif, I promise you guys, nkun irid nitqilkom, imma nkun qed naħseb fuq ix-xogħol, fuq xi ħaġa f'moħħi. U tant inkun up here li anke jekk titħaq li ma nkunx naf x'inhu jiġri u plus ma narax sewwa, ġifieri trid tkun at your distance biex narak sew. Hekk qed titħaq li lil André ma narax, pereżempju. Ma ukoll għaw xin imbatta fuq wiċ l-għaw kol. Ija, mamma nara xorta. Għaxin għaset nara. All right, grazie. Ġifini ta' dek ma tħoċ xej. Xini jinti xaħġa li ma jafux fuqek?